Il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ddeskriva l-kandidati l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali bħala l-aqwa għażla sabiex il-pajjiż ikompli mixi l qudiem. Waqt li ppreżenta 381 kandidat tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'Taqali, il-Prim Ministru ddeskriva dan il-grupp ta' nies bħala tim b'saħħtu imżewwaq bl-esperjenza u dem ġdid ta' nies li ġejjin minn kull faxxa fis-soċjetà. Il-Prim Ministru qal il-Partit Laburista determinati li bħalma qiegħed jiġri f'livell nazzjonali jiġu implementati iktar miżuri sabiex itejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies fil-lokalitajiet. Hawnhekk semma kif il-Partit Laburista għandu manifest elettorali għal kull lokalità billi fost oħrajn il-Kunsilli Lokali jaħdmu b'set ta' miri li jtejbu l-komunitajiet. Dr. Abela qal l-ewwel priorità hi li n-nies jgħixu f'ambjent isbaħ u aħjar. Spjega li dan ser isir b'iktar spazji miftuħa li ma jkunux iktar minn 10 minuti l-bogħod minn fejn jgħixu n-nies. Ir-rimarka li n-dafa pubblika hija wkoll priorità u qal li l-Gvern se jassigura li jkollu l-aqwa tagħmir possibbli biex il-lokalitajiet ikunu notfa. Tkellem ukoll dwar l-iżvilupp sostenibbli u qal li bħal viżjoni li għandu l-Gvern għal Għawdex dal-prinċipju jista' jiġi implementat ukoll f'Malta sabiex jitħarsu il-karatteristiċi fil-lokalitajiet. Il-Prim Ministru semma trasport u qal li l-Gvern impenjat li tejjeb l-effiċenza tas-servizz fosthom brotot ġodda, infrastruttura aħjar għaċ-ċiklisti u għall-karozzi elettriċi. Hawnhekk irrefera wkoll għas-servizzi fil-komunità illi qal il-Partit Laburista sa jinsisti li l-Kunsilli Lokali għandhom jassiguraw li l-anzjani jgħixu ħajja attiva jħossuhom siguri fil-komunità. Ir-rimarka li apparti l-pulizija fil-komunità, il-Gvern se jkompli jimmodernizza l-assess tal-pulizija. Dwar il-kultura l-Prim Ministru qal li l-Gvern qed jixtri soċjetajiet mużikali biex dawn ma jintilfux. Ir-rimarka li se jkompli jsaħħaħ il-programm kulturali tal-lokalitajiet. Il-Prim Ministru tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli tejjeb il-komunità għax qal il-politika tal-Gvern hija bbażata fuq l-imħabba illi għandu lejn il-pajjiż.